Il-bidliet li jrid jagħmel Roberta Bella fl-inkjesti maġisterjali għajmu kritika enormi. Lanqas internament ma ġew diskussi u l-Ministri lanqas biss jafu d-dettalji ta' dak li jrid ibiddel il-Prim Ministru. Dan ħareġ evidenti anke mill-kummenti li tatna it-tnejn filgħodu l-Ministru Mirjam Dalli meta ġiet mistoqsija minn Net News propju dwar restrizzjonijiet li Bella jrid iddaħħal fil-mod kif jiġu appuntati l-inkjesti maġisterjali. Ovvjament, kwalunkwe riforma tmur għad-diskussjoni parlamentari u hemmhekk fejn kulħadd ikun jista' jagħti l-opinjoni tiegħu u fejn kulħadd ikun jaf id-dettalji ta' dak kollu li jkun qed jiġi diskuss. Fl-aħħar jiem il-ġurnalisti staqsew ripetutament li Prim Ministru se jkun qiegħed jibdel u jfhem se tkun qed tgħid din il-liġi hekk kif s'issa qar titlu tal-ewwel qari fil-Parlament ma ġiex ippreżentat. Madankollu l-Prim Ministru qed jinsisti bit-tattika tal-ħabi.